F'temp mill-isbaħ Isu Sajfi matul il-jum ta' Tlieta, Bormla ċċelebrat il-Festa tal-Immakulata Konċizzjoni. Din is-sena kienet speċjali, dan minħabba li setet tiġi ċċelebrata b'mod aktar dinjitus, hekk kif għall-ewwel darba wara diversi snin intrama l-armar kollu fit-toroq, kif sostnew Bormliżi mitla sew tal-festa. Sena l-bambin u l-Madonna favoritna u tatna ċans biex nkunu nistgħu narmaw kollox, ġifieri kull min għaddim it-toroq ta' Bormla ħajkun qed jara Bormla mżejna tu tiful. Fis-żmien kien jagħmel iżgħet mal-temp, mhux bħallhom. Ċellhom il-klima nbidel, naġġilha minna ġimgħa ma nistgħux narmaw. L-Immakulata Konċizzjoni hija fil-qalb ta' kull Bormlis u dan tixdu l-parteċipazzjoni fil-festi interni. Bl-akbar parteċipazzjoni tkun fil-Qudiesa Solenni tal-Paniġirku li għalija attendew il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca u l-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-festa aħna ma tkunx bħal postijiet oħra, aħna affarijiet kif tara barra nagħmlu festa, però aktar tkun fuq ġewwa. Fimti konna novena tajba ġimgħa kollha, mhux minn niċċa u llum ovvjament ikun hemm lejla x'in tkun se toħroġ il-Madonna jkun hemm ħafna nies. Kulħadd qed jistenni biex toħroġ mit-tempju. Iżda mhux dejjem kien kollox wartu żgħar għal din il-festa. Żmien il-gwerra kien l-ar fost iż-żminijiet għal poplu Bormlis, għaliex Bormla kienet wieħed mill-iktar postijiet milquta mill-attakki. Madankollu l-Bormliżi kienu ħadu l-opportunità sabiex wara l-gwerra ikabru l-festa. Kif jgħid Emanuel Mikallef li għamel iktar minn 40 sena involut fl-organizzazzjoni tal-festa. Ġewwa ma nbidel xejn biex niftehmu ftit. Imma barra ħadet volġa mal-aħjar. Pajjiż inbidel mill-gwerra qabel toroq dojoq kien hawn illum żvolġu tul pajjiż. Iżda l-Konċizzjoni għal Bormliżi tfisser iktar minn ċelebrazzjoni ta' festa. Ifhem naħseb il-Konċizzjoni hija l-qalba ta' qalb il-Bormliżi. Kull Bormliż mingħajr il-Konċizzjoni mhux Bormliż. Ġifieri jekk aħna ħobbuha idħobna mod ieħor, ġifieri l-imħabba tagħhom lejn u lieda hemmhekk qiegħda u bħallum tkun tinħass fil-verità. Il-Konċizzjoni hija ġawra ta' beltna kif inkantaw fl-aħħar mill-aħħar fl-innu.